L-entità governattiva WasteServe ħabbret li qed tagħmel qabża oħra sinifikanti fil-miri nazzjonali ta' ekonomija ċirkolari b'investiment f'apparat ġdid, Pasteurizer, li se jibdel l-iskart organiku f'riżorsa siwja li wkoll tgħin il-bidja lokali timxi lejn futur aktar sostenibbli. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli, flimkien mal-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refolo, waqt żjara fil-kumpless EcoHive fin-Naxxar fejn jinsab dan l-apparat. Il-Pasteurizer se jipproċessa diġestat, materjal li jibqa' fl-aħħar tal-proċess tal-iskart organiku, wara li jintuża fil-ġenerazzjoni tal-elettriku biex isir compost ta' grat agrikolu li l-bdiewa jistgħu jużaw b'mod sigur u anke jżidu s-sustanzi fir-raba tagħhom. Il-Ministru Dalli qalet li dan il-makkinarju ġdid se jgħin biex il-WasteServe tkompli titrasforma l-iskart f'riżorsi utli u li jkontribwixxu b'mod sinifikanti għall-isforzi favuri s-sostenibilità fil-maniġjar tal-iskart, il-produzzjoni tal-elettriku minn sorsi rinnovabbli u issa anka titjib fis-setturi tal-bidja lokali. Din l-inizjattiva tkompli tibni wkoll fuq l-isforzi kontinwi tal-WasteServe miċ-ċentru għall-iskart Goff ta' Għali fejn l-iskart agrikolu qed jinbidel f'kompost. Dan huwa investiment importanti ħafna fil-fatt min-naħa tal-WasteServe għaliex grazzi għal dan l-aktar investiment riċenti qegħdin inkomplu nagħlqu iċ-ċirku biex nassiguraw ekonomija ċirkolari. Fil-fatt, mill-iskart organiku li jinġabar mid-djar tan-nies u li jinġabar ukoll mill-istabbilimenti kummerċjali maħniex biss qegħdin noħorġu d-dawl imma qegħdin inwasslu biex l-iskart organiku jispiċċa wkoll f'kompost li jista' jintuża mill-bdiewa tagħna. U allura b'dan il-mod qegħdin nolqtu żewġ għanijiet ewlenin. L-ewwel waħda li nżidu l-persentaġġ ta' riċiklaġġ f'pajjiżna u t-tieni għan li nkunu qegħdin nagħtu aktar għajnuna lill-bdiewa f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-WasteServe Richard Bilokka spjega kif dan l-investiment jirrappreżenta titjib fl-operat, fejn anke bħalissa dej li kummissjonar u li testjar ta' dan il-makkinarju bir-riżultat aħħari jkun żieda sinifikanti fil-produzzjoni tal-kompost, kapaċità ta' produzzjoni annwali ta' madwar 2900 tunnellata. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel Brian Vella tenna li dan il-proġett se jkompli jkumplimenta proġett li diġà beda b'kollaborazzjoni mal-WasteServe stess. U b'dawn it-tnejn qed igawdu wkoll il-bidwi fit-tkabbir tal-prodotti lokali u reżiljenza tas-settur. Il-Ministru Refolo spjega kif dan hu kruċjali għaż-żama tar-raba u issa dan kollu jista' jkun possibbli bi proċess li jara li l-kompost jitqassam għand il-bdiewa biex eventwalment ikompli jwassal ikel ta' kwalità fuq l-imwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Fil-preżent il-bdiewa u r-raħala tagħna għaddejjin minn żminijiet diffiċli, speċjalment minħabba t-tibdil fil-klima. Għaldaqstant din l-inizjattiva li bija il-WasteServe qed tagħmel u tipproċessa dan l-iskart organiku f'kompost imbagħad tagħtih il-Malta Food Agency biex wara jitqassam xejn lill-bdiewa tagħna hija importanti ħafna. Wara kollox kulħadd jaf li l-bdiewa huma l-kustodji tal-ambjent. Irrid ngħid għalhekk grazzi l-ewwel nett il-Ministru Mirjam Dalli kif ukoll is-CEO Bilokka u t-tim tiegħu għal din l-inizjattiva illi tagħti serħan u sosten lill-bdiewa u r-raħħala tagħna. Il-Pasteurizer se juża l-fwar biex jisterilizza d-diġestat f'temperaturi għoljin ħafna bid-disin tiegħu jiżgura telf minimu ta' enerġija fil-proċess biex il-materjal jiġi konvertit f'kompost li mistenni jibda jitqassam mill-pitkalija.